Raġel ta' 68 sena mis-Xewkija jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' minnu li falqa. Il-kas seħ għal-ħabta ta' 19 sal ħamijs fil-ħodu fit-triq il-Madonna tal-ħnina fil-Xewkija. ir raġel waqa' u li ta' madwar 10 filati waqt li kienet xi xiexol fġibja. Ti mediku membri mid-Departement tal-Protezzjoni ċivili assistew l raġel li t l-Sptar ġenerali ta' b'ambulanza fejn ġiċertifikat bieġriħi serji. Dwar il-kas inħatret inkjesta maġisterjali. Franġiza 20 sena weġġet gravi għar li u f'xaft f Il-kas sef nufs lejl fitriq triq f-Sanġiljan. Meta t-fajla daħlet f sijt li fiħa dejin xiexolijiet u u li ta' madwar sularu nofs. Ti mediku membri mid-Departament tal-Protezzjoni ċivili assistew li t-fajla u wara t l li s-tarma terdej b-ambulanza. Aktar tart ġiet biġriħi gravi.